F'xandira diretta mir-Residenza Sant'Anna mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex nilqgħukom għal qudiesa fil-festa ta' San Ġwakin u Sant'Anna illi b'xewqa tal-Papa Franġisku din is-sena huwa wkoll l-ewwel jum dinji tan-nanniet u l-anzjani. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jirrimexxi din iċ-ċelebrazzjoni fil-preżenza ta' xi residenti f'din ir-residenza kif ukoll tas-CEO tal-Isptar is-Sur Joe Fenek. Neġukom biex tibqgħu magħna sabiex flimkien nitolbu, speċjalment bl-interċessjoni ta' Sant'Anna llum għall-anzjani, in-nanniet u l-morda tagħna. Nersa l-artar, ħanati mawġi l-Kristu rebi, indawti inti meċċej, titlaqni xaxin dajef mulej, nersa l-artar, ħanati mawġi l-Kristu rebi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis nanniet u anzjani edin hawn illum biex inroddulkom ħajr, biex nirringrazzjawkom u biex nirringrazzjaw lill-Alla għalikom. Kieku ma kintux intom, kieku maħniex aħna. Ekku fisimkom nixtieq nirringrazzja lill-anzjani u lin-nanniet kollha tad-djoċesi tagħna, kif ukoll tad-djoċesi ta' Malta. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, illum fil-festa ta' San Ġwakin u Sant'Anna, in-nanniet ta' Ġesu, ejjew nitolbu maħfra lil mulej tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem verġni, lill-anġli lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, Alla ta' missirijietna, inti ħtart lil San Ġwakin u l-Sant'Anna u tajtom il-grazzja li minnhom titwilet ibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li inti wett lil poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè dar u niżel minn fuq il-muntanja biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idejh, miktuba minn naħa u minn oħra. It-twavel kienu xogħol Alla u l-kitba kienet inkitbet minn Alla minn quxa fuq it-twavel. Malli Ġoswe samala tan-nies qal lil Mosè, hemm ħoss ta' xi taqbida fil-kamp. Iżda Mosè wieġbu, mhux ħoss l-ajjat ta' rebħa, mhux ħoss l-ajjat ta' telfa, imma l-ħoss tagħna li qiegħed nisma'. Malli qorob lejn il-kamp ora l-oġol u sfin, Mosè xiel bil-korla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja. U qabad l-oġol li kien għamlu u ħarqu fin-nar. Saħqu sakemm għamlu trapp u ħaltu mal-ilma u sqieħ lill-ulied Iżrael. U Mosè qal lil Aron, x'għamillek dan il-poplu biex ġib din il-ħtija kbira fuqu? Aron wieġeb, tixelx bil-qilla sidi, inti taf li dan il-poplu hu miġbut għal ħażen. Qaluli, għamlinna Allat li jimxu qudiemna, għax dan Mosè, il-bniedem li tallana mill-Eġittu, ma nafux sar minnu. U jien għedtilhom, min għandu xi deb jinżaw u jagħtihuli. Imbagħad jintfajtu fin-nar u ħareġ dal-loġol. L-għada Mosè kellem lill-poplu u qallu, għamiltu dnub kbir
issa nitla' ħdejn il-mulej, għandi mnejn naqlalkom il-maħfra. Għalhekk Mosè raġa' marant il-mulej u qallu, dan il-poplu għamel dnub kbir, għax għamlu Alla tad-deb. Issa jekk trid taħfrilhom aħfrilhom, imma jekk ma taħfrilhomx ħassarni mill-ktieb li inti ktibt. Il-mulej wieġeb il-Mosè, mill-ktieb tiegħi inħassar lil bniedem li jidneb. Mur issa, mexxi lil poplu għal fejn qedlek. Ara l-anġlu tiegħi jimxu quddiemek, iżda jasal jum meta nżurhom u nikkastigahom għal dnubietom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħar lil-mulej għaxu tajjeb. Għamlu woġol ħdejn il-ħoreb. Qiemu xbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla, il-glorja tagħhom. Ma xbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Roddu ħar lil-mulej għaxu tajjeb. Winsew l-Alla li salvom, li għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Roddu ħar lil-mulej għaxu tajjeb. Kien għamel il-ħsieb li jaqridhom, li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jaqridhomx. Roddu ħar lil-mulej għaxu tajjeb. Alleluja, alleluja, alleluja. Għaxriet il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex nkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġab lil folla parabola oħra u qalilhom. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li żar waħda fost iż-żrieħ kollha. Iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra. Hekk li l-għasafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat qiegħ sa ma tkun għoliet l-għaġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Biex hekk iseħħ dak li kien inqgħad permezz tal-profeta meta qal: Niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mitwaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Wara li smajna ix-xandir tal-liturġija tal-kelma, siri nista' nisimgħu l-messaġġ tal-Isquf ta' Għawdex, Anton Tomaġo. Kej namlu riflessjoni qasira ħafna fuq il-qari li smajna. Ħafna drabi jiġri li meta nikbru fl-età nibdew inħossu illi ma baqax postna fis-soċjetà. Nibdew inħossu li sirna inutli li m'għadniex produttivi bħalma konna qabel. U forsi dan ikompli jiżdied meta nsibu nies li ma jifmuniex jew li ma nħossunix aċċettati biżejjed u nibdew ngħidu imma issa żmien nagħmilnieh. Imissa aħna ma baqalniex għalfejn ngħixu iktar fit-tul. Dawn huma kollha tentazzjonijiet huma kollha ħsibijiet li jiġu minn dak illi iridna mdejqejn mix-xitan, minn dak li ma ridniex kuntenti fil-ħajja. Il-Vanġelu tal-lum b'mod sempliċi imma ċar daqs il-kristall jgħidilna illi kollox għandu postu u l-utilità tiegħu fid-dinja. Anki żerrija tal-mustarda li ma tidirx, anki żerrija li ma nagħtuhiex importanza, imma fil-fatt propju dik iż-żerrija għalkemm żgħira ma tidirx, meta tikber jgħidilna l-Vanġelu jkunu ħafna dawk l-għasafar li jmorru jistkennu fil-frijaj tagħha. U l-istess il-ħmira, x'in il-ħmira? Il-ħmira fl-aħħar mill-aħħar hija aġina ħażina. U xek, hija mart. Imma fl-istess ħin il-ħmiri tant importanti biex isir il-ħobs. Allura anki dak illi minn għalina m'għandux utilità, dak illi minn għalina huwa żejjed, anki dak ukoll huwa bżonn fis-soċjetà. U għalfejn għandna bżonn tal-persuni anzjani u għalfejn għandna bżonn tan-nanniet
Għalfejn? Għal ħafna raġunijiet, jinsa nipprova nsemmi xi ftit minnhom. Smajna fl-ewwel qari sabiħ meta Mosè jirċievi minn Alla l-10 mandamenti, l-10 kelmiet. Kienu importanti ħafna l-poplu ludi l-10 kelmiet. Imma x'kien jiġri li minn żmien għal żmien il-poplu kien jiddejjaq bil-kmandamenti, kien jiddejjaq bl-10 kelmiet. U x'jagħmel il-poplu? Jagħmel Alla għalih kif jixtiequ. Alla li jpoġġih fil-bowt. Alla li jagħmlu skont kif jaħseb il-poplu, kif jixtiequ l-poplu u għamel loġol tad-deb biex jagħmel festa, biex jimmaġina Alla differenti minn Alla tal-Iskrittura, minn Alla tal-Bibja. U hekk jiġrilna aħna minn żmien għal żmien. U Alla ħares ma jkunx l-anzjan illi jfakkarna illi żmien illi fih aħna nħossuna f'saħħitna, iż-żmien li aħna nħossuna li m'għandna bżonn ħadd u m'għandna bżonn xejn, dak ukoll jgħaddi. L-anzjani fakkarna fil-realtà tal-ħajja, fil-verità tal-ħajja. Sfortunatament qegħdin ngħixu f'soċjetà illi tagħti importanza lil dak li jipproduċi. Tagħti importanza lil utilitarizmu. Dak li jipproduċi huwa importanti, dak li jġib il-flows huwa importanti, l-ieħor dak li ma jġibx il-flows isir inqas importanti. Imma sfortunatament dan jitfana biex ngħixu f'diffikultajiet kbar fil-ħajja. Nispiċċaw bi problemi kbar meta nagħtu importanza kbira, importanza żejda lil flows u lil dawk jew lil dak li jipproduċihom. U lil bqija nwarbuh fil-ġemp. Għaliex? Għax ninsew il-kol kemm aħna illi il-kol kemm aħna meta konna żgħar konna sempliċement nies li jikkonsmaw u mhux nipproduċu. U aktar ma jgħaddi żmien se nibqgħu nsiru nies li nikkonsmaw u ma nipproduġewx. Il-biċċa qiegħda li ninsew il-parti l-kbira tal-età tagħna meta konna żgħar u l-parti l-kbira tal-età tagħna tal-ħajja tagħna meta se nikbru u nieqfu milli nipproduċu. Aktar ma jgħaddi żmien il-ħajja qed titwal u allura se jiġi żmien twil illi fih aħna wkoll nispiċċaw nikkonsmaw. Imma li jiġri jew illi fid-dinja ta' produttività, fid-dinja tal-konsumizmu, dawn iż-żewġ strufijiet tal-ħajja, il-bidu u t-tmiem, qegħdin jitwarbu kull ma jmur iktar fil-ġemp. Tant u xek. Illi nagħtu inqas importanza lit tfal kemm għax inġibu inqas fid-dinja u liet, imma mhux biss, ħafna drabi jispiċċaw biex inħossuhom żejda meta nġibuhom, u xi drabi anke qabel ma nġibuhom, u nispiċċaw biex inqisu żejjed ukoll il dak li ma jipproduġejx wara li min jaf kemm ikun ħadem u stinka f'ħajtu kollha. Għalhekk il-preżenza tal-anzjan, il-preżenza tan-nannu fil-ħajja tal-bniedem hi fundamentali, importanti għaliex għax tfakkarna fir-realtà. Ħafna drabi fi żmien fl-epoka tal-produttività u xek bejn l-20 jew forsi ftit iktar tard illum għax indumu nieħdu minn fuq il-familja xi drabi anke sa 30 sena. Sa 60-70 sena ninsew illi kien hemm 20 sena qabel u forsi jista' jkun hemm 20 sena wara. U anki dawk huma importanti. Allura l-anzjan, il-figura tal-anzjan, il-figura tan-nannu tatina l-ewwel qabel kollox sens ta' realizmu kif nikkonsidraw kif inqisu l-ħajja tagħna, imma mhux biss. U nispiċċa bija. Il-figura tan-nannu, il-figura tal-anzjan, il-figura tal-anzjani tan-nanniet tatina sens ta' kontinwità mal-kultura, mat-tradizzjonijiet, imma l-iktar mal-valuri tagħna, mal-valuri nsara. Naħseb li kif aħna nista' mezzetà aħna nħarsu lura ngħidu il-valuri kif qegħdin jinbidlu, min jaf intom illi imdaħlin iktar fi żmien meta tħarsu lura kemm tgħidu iktar minna il-valuri tagħna fejn spiċċaw. Imma hekk nixtieq nagħmlilkom kuraġġ u nixtieq verament nimlikom bit-tama illi dak li intom żrajtu, dak li intom ħabbejtu, dak li intom stinkajtu għalih, żgur li ma spiċċax kemm fil-familja tagħkom individwali kif ukoll fuq livell ġenerali bħala soċjetà. Għalhekk verament inħoss illi għandna napprezzaw il-preżenza tagħkom, għandna mhux biss inkomplu ngħinukom tgħixu b'dinjità u hawnhekk ħalluni nirringrazzja lill-istaff ta' din ir-residenza flimkien mal-istaff tar-residenzi l-oħrajn kollha tal-anzjani li jeżistu fil-Gżejjer tagħna u verament napprezza x-xogħol li jsir u nitolbu lil mulej biex ikomplu
jikbru fid-dedikazzjoni u fl-imħabba lejn l-anzjan, imma wkoll inħeġġiġkom lilkom l-anzjani biex titolbu għalina il-ġenerazzjonijiet iżgħar, mod speċjali għal-ġenerazzjoni taż-żgħażagħ, biex il-valuri sodi tagħkom ma nitilquhomx, biex dak li lilkom żammkom mhux biss fil-ħajja imma fil-paċi tal-qalb inżommuh aħna wkoll. Għaliex? Għax intom prova bil-ħajja tagħkom li l-valuri li jextu u li pritkajtu huma validi. Il-mulej jagħtikom li tgawdu fis-serenità tal-anzjanità, il-ħidma, il-frott tal-ħidma u x-xogħol li għamiltu meta kontu tifilħu iktar. Ir-riflessjoni tal-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din Issa nresqu quddiem il-mulej it-talbiet u x-xewqat tagħna ċerti li l-mulej ma jħalliniex mingħajr ma jismana. Iqaf mulej mal-knisja tiegħek li bija int illum qiegħed iżżur il-ġnus li int ħlaqt għalik biex twaslilhom is-salvazzjoni tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hu ħsieb il-poplu tiegħek tal-Patt il-qadim, il-poplu ta' San Ġwakin u ta' Sant'Anna, il-poplu li minnu kien Ġesu skont il-ġisem u waslu għal-verità sħiħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għarraf l-ġnus kollha s-salvazzjoni u l-maħfra ta' dnubiet biex tmexxi l-paċi tagħhom fit-triq ta' sliem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sieħeb mal-qaddisin tiegħek fis-sema lil ħuotna li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-qalb ħanina tiegħek mulej ejja żurna u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni biex neħilsu mit-tiġrib ta' issa u naslu għall-lena ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xtieq nitlob għalikom il-koll li tinsabu hawnhekk qed tieħdu sehem fil-Ewkaristija u għall-anzjani u n-nanniet kollha li qegħdin jipparteċipaw magħna biex il-mulej jibirek lilkom u lill-familji tagħkom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inroddulek ħajr mulej għax inti wetna l-preżenza tiegħek f'ibnek il-għażiż u fil-knisja tiegħek li takkumpanjana mill-bidu tal-ħajja sa tmiem tagħha, sakemm nidħlu fil-lena ta' dejjem miegħek inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infakrukom li din hija xandira diretta mir-residenza Sant'Anna fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn l-isqof Anton Tewma, l-isqof ta' Għawdex, qed imexxi qudiesa fl-okkażjoni tal-ewwel jum dinji tan-nannitu l-anzjani illi nieda l-Papa Franġisku għal bieraħ il-ħadd. Illum imma hija il-festa liturġika ta' San Ġwakin u Sant'Anna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Fit-jubitek tajtna dan il-ħobs li qed nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Fit-jubitek tajtna dan l-imbit li qed nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ila mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u għall-glorja ta' ismu għal-ġid tagħna tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej daw l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sem fil-barka li jintwet lil Abramu lil nislu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-aġeb tal-qaddisin tiegħek indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Intħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' talbi dejjem jagħmlulek għalina ħalli jseħħal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-oli tas-smewin. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewin. Qaddis tas-sewi int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer għaw minn tiegħek, stennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. L-Isqof Charles, l-Isqof Joe, il-Kardinal Marju, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, San Ġwakkejn, Sant'Anna, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salvnata. Ikun li tritient kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissantna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Stejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Dan huwa l-moment għażiż ta' tqarbin imqaddes, il-moment fejn Ġesu jinqasam biex isir għalina ikel u xorb tal-ħajja. Huwa l-moment li anki intom eżies li qegħdin isseguna minn djarkom, speċjalment dawk fostkom morda, anzjani illi għal xi raġuni oħra ma jistgħux jattendu għal qudiesa fiżikament. Nitolbu l-grazzja f'dan il-moment illi Ġesu iżurna fid-djar tagħna, fil-qlub tagħna, minkejja l-impossibilità fiżika imma dan jista' jsir ukoll spiritwalment. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Inħobbok fuq kollox u nixtieq nitqarben. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, għall-inqas ejja fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. F'dan il-moment se jsir ukoll it-qarbin ta' dawk preżenti fosthom ukoll rappreżentanti tal-amministrazzjoni tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, kif ukoll xi pazjenti u residenti li jinsabu hawnhekk preżenti. Parti oħra kbira minn din ir-residenza bħalissa jinsabu stazzjonati f'post ieħor, anke minħabba illi għal xi żmien dan il-post qed iservi wkoll għal pazjenti li jidħlu minħabba il-COVID-19. Inkomplu nitolbu f'dan il-moment anki għal nanniet u l-anzjani illi illum qed niftakru fihom f'dan iċ-ċirkostanza tal-ewwel jum dinji tan-nanniet u l-anzjani, fosthom ħafna minnkom illi qegħdin issegwu. Nitolbu anki l-interċessjoni ta' Sant'Anna u San Ġwakin, in-nanniet ta' Ġesu, in-nanniet illi tant ħabbew lill-liben Talla fuq din l-art. Nitolbu. O Alla, intrid li jibnek il-waħdini jittwilet mill-bnedmin, biex b'misteru tal-aġeb il-bnedmin jieħdu twelid ġdid minnek. Fit-tiba tiegħek ħares lil dawk li inti titma' bil-ħobs tal-uried u qaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Faħru lil Marija, tal-law tal-bnedmi, nannula l-isfaħanja bil-fer tal-qlub safi. Marija ħanina, min qalbna nitolbu, għallimna dejjem ismiek tawilek. U b'dak l-innu ta' tislima lill-Omna l-Verġni Marija illi speċjali l-istaff tar-Residenza Sant'Anna u nsellem minn hawnhekk lill-anzjani kollha li jgħixu f'din ir-residenza u l-anzjani kollha fid-djoċesi tagħna ta' Għawdex kif ukoll ta' Malta. Il-mulej jiberikkom ilkoll. ħallejnikom tisimgħu dik it-tislima tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma li llum 26 ta' Lulju ġie hawnhekk fir-Residenza Sant'Anna fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex jiċċelebra l-Ewkaristija fost ir-residenti u l-istaff ta' din ir-residenza u tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Imma xtaq huwa stess li dan il-moment għażiż tal-Ewkaristija jasal għandkom fi djarkom, speċjalment fejn hemm il-morda u l-anzjani. Kif kont qiegħed ngħid qabel, nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Omna Marija fuq il-morda tagħna, fuq dawk li għandhom bżonn b'mod partikolari tat-talb tagħna. F'din il-quddiesa ikkonċelebraw flimkien ma' l-Isqof ta' Għawdex tnejn mill-kappellani tal-Isptar, Dun Ġew Cardona, Dun Ġwan Muscat, fil-waqt illi għaw ukoll saċerdoti oħrajn illi jiservu fl-Isptar u minnaw insellmulhom u nirringrazzjawhom ukoll tas-servizz tagħhom. Inselmulkom.